Ejjew kienu il-testa il-lumru lejn il-qaddisa Katarina. Fuqa nitfaw il-ħarsa tagħna. Ejjew nikringrazzjaw lill-Alla li bl-interċessjoni tagħha tagħna l-grazzja li għal darb'oħra niċċelebraw din il-festa għall-ulur tagħha. Ejjew nitolbuha tieqaf magħna mal-parrokkja kollha tagħna. Ejjew nifissaw il-ħarsa tagħna f'għajnejha u farrax nfittxu fil-ħliena li tixreb fil-ħarsa tagħna. Ejjew flimkien nfaħruha għal-wejjeġ kbar li Alla għamel magħha u permezz tagħha għamel magħna. Katarina, il-tisċep tal-Malti, inta żgiera l-oħra ġiet, inta s-safa ċarċar lemmek, insqarrejt il-fidi tiegħek, sitt bil-glorja bħal-mubekkiet. Ibqa' magħna Katarina, u eħlisna bil-ġdid. Bik sultana fuq raħalna, qalbna laxqa bik is-sir. Viva Santa Catarina!